Bosta persuni li jkunu d-dar ċentrali jinsabu perplessi u mibluwa bil-fatt li ħadd mid-deputati nazzjonalisti ma kien lest ikun ta' spalla l-kap Bernard Grech u joħroġ għal kariga numru 2 fil-Partit Nazzjonalista. L-istess persuni li huma s-sorsi tagħna fl-istamperija għalulna li ma jistgħux jifmu kif imbagħad dawk li dejjem jiġbdu l-ispak u jiddettaw lil Bernard Grech kif għandu jmexxi tawh l-isem ta' Alex Perici Kalaxxone. Sa sena ilu konna qed niftaħru li sendaħlu ċuħ ġodda u li neħħejna lil Perici Kalaxxone minn President tal-Eżekuttiv u lil Karmifsud Bonnici mit-tmexxija tal-Amministrattiv tal-Partit, saħaq wieħed li jkun kważi kuljum f'tal-pjetà. Sansitra anki Times kienet irrapportat bi prominenza li Perici Kalaxxone kellu jagħmel il-wisa għal suppost dem ġdid. Żied jgħid l-istess sors filwaqt li fakkarna fl-artiklu tat-Times ippubblikat 11-il xahar ilu. Alex Perici Kalaxxone huwa meqjus bħala wieħed tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil u serva f'numru ta' karigi fl-istrutturi tal-partit. Fl-aħħar snin waqt anki l-problemi finanzjarji li ilu jaffaċċja l-Partit Nazzjonalista, Perici Kalaxxone kien il-kaxxir tal-partit u fl-2017 anki ħareġ għal kap biex ikun is-suċċessur ta' Simon Busuttil. Perici Kalaxxone kien imexxi l-Kumitat Eżekuttiv fi żmien li l-istrutturi tal-partit bdew jisfiduċjaw lil dak iż-żmien kap Adrian Delija. Fil-fatt, l-Eżekuttiv immexxi minn Alex Perici Kalaxxone kien sfiduċja lil Delija fis-sajf jaħraq tal-2020 għall-Partit Nazzjonalista. Dawk li segwu mill-qrib l-iżviluppi u l-intriċċi fil-Partit Nazzjonalista irrimarkawna li minkejja li Bernard Grech pubblikament xtaq mara biex tkun viċi kap, fl-aħħar mill-aħħar kellu jitqanna b'xi ħadd li mhuwiex ġdid xejn għall-Partit Nazzjonalista, anki jekk l-istrateġisti qed jippruvaw jimmuntaw impressjonijiet differenti. Dawn l-istess nies li tkellmu magħna qalulna li hekk l-establishment u dawk li baqgħu jiddettaw anki fi żmien Gonzi u Busuttil huma rashom mistrieħa li Perici Kalaxxone madjul Bernard Grech dan tal-aħħar jibqa' jobdi u jimxi ma' triq mogħtija lilu. Dan l-istess bħalma għamel fil-ġlied bejn Joe Giglio u Carol Aquilina, David Casa u ta' Repubblika. Kif Bernard Grech reġa' wieġeb yes sir lil ta' Repubblika fuq il-kwistjoni ta' Giglio.